Is-sena li għaddiet żewġ qassisin instabu ħatja li abbużaw tfal f'Dar San Giuseppe. Charles Pulis kien ingħata sentenza ta' 6 snin ħabs filwaqt li Godwin Sherry ingħata sentenza ta' 5 snin ħabs. F'April li għadda l-Qorti tal-Appell iddeċidiet li fil-konfront ta' Godwin Sherry iżda ma jibqgħux jgħoddu l-akkużi ta' stupru wara żball li kien hemm fir-rapport tal-Pulizija fuq il-post fejn seħħ l-allegat każ ta' stupru. Il-ġimgħa filgħodu beda jinstema l-appell li resqu ż-żewġ qassisin li fih qegħdin jitolbu biex jaqgħu l-akkużi kollha fil-konfront tagħhom. Fis-sottomissjonijiet imresqa mill-avukati difensuri taż-żewġ qassisin intqal li l-każijiet għandhom jitqiesu bħala preskritti għaliex għadda wisq żmien u li l-istatements li taw lill-pulizija m'għandhomx jitqiesu validi minħabba li ma natawx l-opportunità li jikkonsultaw avukat qabel l-interrogazzjoni. Il-każijiet seħħew mal-20 sena ilu iżda issemmew pubblikament għall-ewwel darba fl-2003 u sal-lum għadhom għaddejjin fil-qorti. L-appell mistenni jkompli jinstema' nhar it-tnejn li ġej bis-sentenza mistennija f'Settembru.